Għawdex saret Christmas Island, gżira tal-Milied. Hekk kienet deskritta l-gżira ta' tliet mill-kap eżekuttiv tal-Awtorità tat-Turiżmu f'Għawdex Joe Muscat li spjega kif dan il-perjodu festiv qed jiġbed lejn il-gżira numru kbir ta' turisti li qed jisboq kull aspettattiva. Fil-fatt, ix-xahar ta' Diċembru, jekk imqabbel mal-aħħar 8 snin, juri li l-okkupanza tal-lukandi irdoppjat. Dan anke meta mqabbel ma' perjodi oħra bħal dak ta' Jannar-Marzu li jara fih il-Karnival u l-Għajt il-Kbir. 40% tal-lukandi tagħna ikunu mimlija fil-perjodu Ottubru-Diċembru fil-waqt li Jannar-Marzu il-perjodu ikun mimli bi 33%. Fattur ewlieni għal din ix-xejra pożittiva u għan numru kbir ta' attivitajiet organizzati mifruxa fuq 5 ġimgħat. Dan fi programm imżewwa li l-qofol tiegħu huwa Betlem Fajnsilem. Iżda mhux biss. Għandek numru kbir ta' presepji kbar statiċi kif ukoll dawk mekkaniċi illi huma mifruxa mal-gżira kollha. Però mbagħad għandek raħal bħal huwa raħal tax-xaraw illi hemmhekk għandek konċentrazzjoni iktar ta' presepji li huma għal-wiri. Dawn ukoll imorru jitfit ma' konċerti, purċissjonijiet fit-toroq, pageants u swieq tal-Milied. Attivitajiet li joffru lil kull turist xi ħaġa x'jagħmel kuljum. Dan kollu jisaħħaħ il-kunċett li Għawdex hija destinazzjoni distinta b'niċċ partikolari. Il-Milied hija niċċa illi tenna biex il-Għawdex inkomplu nippromovuh bħala destinazzjoni is-sena kollha, anke f'dan iż-żmien diffiċli. U din in-niċċa tenna nimmitigaw id-diffikultajiet tal-istaġjonalità li tbati minnhom il-gżira Għawdxija.